Fl-eqqel tat-tieni gwerra dinjija fl-1940 il-qawwiet ta' Mussolini attakkaw lil Malta bl-ewwel bombi mill-ajru bil-gżira tkun waħda mill-lokalitajiet vittmi ta' dawn l-attakki. Fis-sigħat bikrin tal-14 ta' Ġunju 1940 bomba wet quddiem l-Orfeum iżda ma splodietx. Skoprejna li din il-bomba għadha teżisti sal-lum il-ġurnata u s-sedant is-sindku tal-gżira Konrad Borch-Manche. F'kumment ma' One News propju fuq il-post fejn waqgħet din il-bomba, Charles Borch iben il-persuna li ġabret din il-bomba kważi 80 sen ilu spjega magħna din l-istorja. Niftakara dejjem imdendla fis-salott tommi għal ħafna żmien din il-bomba. U ġili saqsejna l-missieri, missieri jgħid li kien ġabara u kitbula biex aħna nistgħu nitħattu naqra fuqha. Kien mekkanik, kien ibiħ is-silġ u ġabar din il-bomba. Kellu garaxx wara fit-triq l-oħra, Fleet Street. Kellu garaxx kbir hemmhekk u naħseb kien kitbilha l-affarijiet. Is-sindku Borch-Manche rakkonta xenarju minn djarju dwar it-tieni gwerra dinjija li juri x'kien ġara propju fil-ġurnata li nstabet din il-bomba. Fit-12 ta' Ġunju li t-tieni ġurnata tal-gwerra kienu sabu ġiex titfal mirdubin taħt il-twaqqieq tal-dana, sabuhom mingħajr girfa, naħseb miraklu kien, u kienu bil-ġuħ. Fil-gżira, mir-riċerka li għamilt għandna mal-25 shelter, minnhom privati, u għad nibdew naħdmu biex niftħuhom. Bekk temm jgħid is-sindku bil-ħidma tal-Kunsill Lokali fi żmien li ġej, il-pubbliku ser ikollu ċans jara bajneh l-ewwel shelter fil-post fejn weqgħu l-ewwel bombi mill-ajru fil-gżira. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.